Nilqawkom eżis daw kollha li intom issegwu River of Love YouTube nilqawkom magħna llejla għall-messaġġ mill-kelma tal-mulej li żgur ħajberikkom u jinkoraġġikom maqbad il-Bibja f'idejk miegħi u jgħid il-kelma warajja. Din hija l-kelma tal-mulej, nemmen fiha minn Ġenesi sal-Apokalissi, niddikjara li jien għandi dak li l-Bibja tgħid li jien għandi. Jienu dak li l-Bibja tgħid li jien hu u jien dak li l-Bibja tgħid li jien. Nirringrazzjak Missi Qaddis li l-kelma tiegħek qed taħdem fija. Nirringrazzjak u Alla Missier li inti batt il-libnek Ġesu Kristu għalija f'din id-dinja u li permess tiegħu jien għandi l-salvazzjoni, il-maghfira tad-nubir u l-ħajja ta' dejjem. Jiena les nilqa' l-kelma tiegħek u għadtu qatt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja, poġġu bil-qiegħda u morru fi ktieb tas-Salmi 51. Salmi 51, 51. Ħanaqralkom is-salm kollu. Illum, ma nafx jekk intom minnkom tafu, imma bħalissa fil-kalendarju ludi għada kif bdiet is-sena ġdida. Infatti fid-dissa ta' dan ix-xahar kien jgħidulu Jom Kippur, huwa l-ikbar ġurnata fil-kalendarju ludi, Jom Kippur, jew jum l-espazzjoni jgħidulu bil-Malti, jew nkella jum bl-Ingliż The Day of Atonement. Fil-kalendarju ludi hemm daw jgħidulhom il-festi tal-mulej. Il-Jom Kippur li tfisser ukoll il-jum tal-fidwa huwa l-akbar jum u l-iktar jum għaddis fil-kalendarju ludi. Issa ovvjament il-jum għadda, semmejtu ftit il-ġimgħa l-oħra jiena, u issa qegħdin mid-tnajn sal-lum għaddew 10 ijiem u sa dan il-weekend ikun l-aħħar jiem ta' żmien it-tabernakli, l-jiem tat-tabernakli. Issa xi ħaġa interessanti għax fil-ktieb ta' Ġwanni kapitlu 1 vers 12 tgħidlek li Ġesu ġi u tabernakla fostna. Meta tgħidlek li, meta l-Bibja tgħidlek he took upon himself li hu fuq il-ġisem, dik il-kelma fil-Grek tfisser li hu it-tabernakla. Aħna bħala ħafna minna mill-Kattolċi li ġejna minn background Kattolċi, it-tabernaklu f'moħħna huwa dik il-kaxxa, ma nafx ikkux tad-deb jew ma nafx jagħmlula, ma bħala kaxxa sabiħa ngħidu hekk. U dak kien it-tabernaklu. Illum fi Kristu it-tabernaklu huwa int. Jiena u int it-tabernaklu. Sewwa, imma f'dak iż-żmien, fi żmien f'daw l-10 ijiem mill-bidu tal-Jom Kippur sal din il-ġurnata huma żmien ta' di fejn jemnu li l-preżenza tal-Alla tkun fosthom u Alla jimxi fosthom. Alla jimxi fosthom. Interestingly, isma'u ħanaqralkom xi ħaġa minn Salmi 51. Ġwanni wieħed kont qed nirreferi Ġwanni wieħed fejn jgħidlek fil-bidu kienet il-kelma kienet Malla, il-kelma kienet Alla u l-kelma saret bniedem u għammar jew it-tabernakla fostna. Dik hija l-kelma tabernacled. Sewwa, infatti ħafna min-nies jaħsbu li Ġesu twieled f'dan iż-żmien. Ħafna teologi jaħsbu li Ġesu pjuttost twieled madwar daw il-jiem. Fi żmien ta' Jom Kippur jew ta' żmien tat-tabernakli. Oħrajn jgħidu li Ġesu Kristu twieled f'jum għalina l-importanti li twieled. Imma interessanti. Halleluja. Ħanaqraw minn vers wieħed, ħanabda naqra minn vers 3. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Kulħadd jgħid ħassar ħtijieti. Aħsilni kollni mill-ħajt mill-ħtija tiegħi u naddafni mid-dnub tiegħi. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Hekk
jinaraf is-sewwa tal-kelma tiegħek u bla teba tidher il-ħaq tiegħek. Ara jiena ssawwart fil-ħtija u fid-dnub nissiltni ommi. Int li tħobb il-qalb sinċira, għallimni l-er fil-fond ta' qalbi. Roxni bil-kelma u nissaffa, aħsilni u aktar mis-silġ nibjad. Għamlu highlight jew underline dawk il-versi għara, vers 3 u vers 4, vers 9 u vers 11. Ħam kollu naqraw ma. Għamel li nisma l-ferħu lena biex għadmi u int li int sħaqt jitenna. Dawwar wiċċek minn ħtijieti, ħassar ħżunieti kollha. Aw kelma partikolari hawnhekk li intużat qabel żmiena. Issa ngħidilkom. Oħloq fija qalb safja u Alla u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn qudiemek tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spiritu qalbini wettaqni. Lil midinbin nallem triqatek u l-ħatjin lejk nerġgħu lura. Eħlisni mill-pina tal-mewt u Alla tas-salvazzjoni tiegħi u l-sini jfaħħar ġustizzja tiegħek. Iftaħli xuftejja sidi u fammi xandar it-tifħir tiegħek. Għax lilek ma joġbokx is-sagrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa u ma tilħaqhomx. Is-sagrifiċċju tiegħi u Alla u qalb nidma, kulħadd jgħid qalb nidma. Qalb maqsuma, sobina, ma twarrabiex u Alla. Għamel il-ġid lil Sijon fi tjubitek. Erġa' ibni l-ħitan ta' Ġerusalem. Dan profetiku. Infatti dan is-salmu huwa kollu profetiku. Jiġifieri, dal-kliem ma seħħx fil-ħajja ta' David. Kien xi ħaġa futura. Se ngħidilkom għaliex. Għalissa titkellem fuq Ġerusalem, kien jitkellem hawnhekk biex Alla jibni l-Ġerusalem u ħadan ta' Ġerusalem jerġa'. Imbagħad tilqa' bil-qalb il-vittmi xirqa, sagrifiċċji ta' vittma ħruqa u mitmuma, imbagħad joffrulek oġġiela fuq l-artal tiegħek. Xem profetiku fuq dan is-salm kollu. U r-raġuni hi għax fit-Testament il-qadim il-kunċett li Alla jaħassallek dnubietek u ma jiftakarhomx ma kienx għadu jeżisti. Fil-jum l-akbar jum fil-kalendarju ludi, l-akbar, kulħadd jgħid l-akbar. Ġifieri kienet festa kbira. U nubietom ukoll ma kienux jiġu minsija jew eradikati, kienu jiġu bismottija. Għalhekk Kippur, għax il-kelma Kippur tfisser tatti, jew latu, poġġijatu fuqhom. Imma xorta għadhom hemm. Allura ma kienux minsija minn Alla, kull sena kellhom jagħmlu sagrifiċċji fil-Testament il-qadim. Sagrifiċċji kienu jkunu kuljum. Mill-inqas darbtej kull jum il-qassisin kienu joffru sagrifiċċji kull jum fuq l-artal tat-tempju. Però darba fis-sema fil-akbar jum, il-jum tal-espazzjoni, kien jidħol fih dak fit-tempju l-aktar qaddis, fil-post l-aktar qaddis, in the Holy of Holies, kien jidħol il-qassis il-kbir. L-ewwel ħaġa ma jagħmel kien joffri sagrifiċċju għal dnubu. U t-tieni kien joffri sagrifiċċju għal dnub tal-poplu kollu. Però dik kien jidħol fiha darba biss. Xi ħaġa interessanti fil-Ktab tal-Lut, forsi naqrawha issa stess, kapitlu 9 tgħidlek li Ġesu daħal fil-post il-qaddis darba. Believe it or not, għalkemm aħna ovvjament nemnu l-Iskrittura titkellem fuq l-omnipreżenza ta' Kristu, però fiżikament Ġesu għadu ma ħareġ. Però dal-waqt ħajoħroġ. Ġesu teologikament huwa fuq il-lemin ta' tron tal-Missir. U dak it-tron, darba miftetilu kontettilkom, it-tron huwa dik il-kaxxa tad-deb, jgħidu l-arka tal-patt, it-tron kien dak. Dak huwa tron. Il-tron mhux xi siġġita bħalma naraw tar-Reġina, it-tron dak. U fuqu kien jinżel Alla dak it-tron. Fil-ġenna hemm tron. U bħalis u Ġesu poġġa dem tiegħu fuq dak it-tron, fuq dik il-kaxxa tal-espazzjoni. Però l-Iskrittura tgħidlek li Ġesu daħal biss darba. M'għadu ma ħareġ, għadu ma ilu hemmhekk għalfejn sena. Tgħid li ma ħafna nies rawh.
imma l-Ispirtu tiegħu għax huwa Alla huwa omnipreżenti. Imma Ġesu għad irid jerġa' joħroġ u dal-waqt jerġa' joħroġ. U issa, dak li ħanejt issa, żommu fuq il-back burner ta' ħajtek. Ismgħu niżewwa x'għan ngħidilkom. Jekk Dr. O'War jiena nimxi ma' Kristu, dak kollu li jgħid il-bniedem tittarblu, tixtarru u żommu dak li jgħid Kristu huwa 100%, però skont Dr. O'War, jekk Dr. O'War huwa tajjeb dak li qal li Ġesu ġej f'din il-ġenerazzjoni. U għalhekk ukoll qal li Ġesu urih fejn hu ħajkun meta Ġesu jkun ġie. Jiġifieri hu ħajkun qed jippredika x'imkien u l-mulej tiġa qallu pereżempju immaġina qallu inti ħadkun pereżempju Ruma tippredika. U l-mulej tiġa urih li ħajkun Ruma tippredika. U qallu f'din il-ġenerazzjoni mela Dr. O'War jekk jgħix ħajja ta' 100 sena. Kemm għandu żmien, mhux kbir ħafna, jien nagħmlu ma tandu xi 55 illum. Għaf kemm baqalu ħajja, jien nagħmlu ma tgħix 100 mela f'dil ġenerazzjoni Ġesu reġa' ġej jaħwa. Issa isimgħu ħaġa, jekk ġej Ġesu, ġej ta' kontra ta' Ġesu. Jekk ġej Kristu, ġej l-Antikristu. U l-Antikristu ħajġi qabel Kristu. U hemm ċans li l-Antikristu jiġi qiegħda. U mhux probabbli għandu villaġġ ġadura Malta. U mhux qed niċċajta. Jekk kiena u inti nemnu li xejn ma jiġri b'kombinazzjoni, anka fejn il-post tal-Knisja li ħankunu ukoll mhux kombinazzjoni. It's very interesting prophetically. I was thinking about it today. And I will enlighten you more in the future. Dan qed ngħidlek biex int ma tieħux is-salvazzjoni tiegħek for granted. Għax dak ifisser li anytime aħna nistgħu nkunu meħuda. U jiena u inti jridu nkunu jkun sabna l-mulej mingħajr dnub, mingħajr teba. Min punto di vista legali, kulħadd jgħid min punto di vista legali, jiena u inti mingħajr dnub. Min punto di vista ta' esperjenza, le, xi tfisser? Għax għandek ħafna Kristjani li għadhom qed jgħixu fid-dnub. Il-kelma li Marjella qalet lil Marjella lil mulej ta' jumejlu, il-kelma hija jekk inti għidili eżatt. Jekk tgħix fl-imħabba, ovvjament l-imħabba talla, għandek l-Ispirtu tiegħi. Imma jekk ma għandekx fl-imħabba, m'għandek xejn x'taqsam ma l-Ispirtu talla. Issa dik li forsi minnkom taħduha for granted. Li tant intom smajtuha, praise God. Però għadu attenti għax jekk inti għandek l-anżita jew nuqqas ta' maħfra lejħuk jew oħtok, m'inti ximxi fl-imħabba da. Trid tgħix fl-imħabba u l-imħabba tispellija hekk kara. S A G R I F U C C U C C U U. Mhux sagrifiċċju, għaw min jgħid sagrifiċċju, ma sagrifiċċju. L-imħabba tirrikjedi sagrifiċċju. Alla ħabbek u għamel l-akbar sagrifiċċju. Inti tħobbu u tgħix ħajtek sagrifiċċju. Infatti jisimgħuni, fil-Bibja kull min intaqa' Alla dejjem ġie mitlub sagrifiċċju minnu. Ftit ilu kont kellimkom fuq l-altar. L-artal ta' ħajtek personali, l-artal fil-familja tiegħek kemm minnkom biddiltu ċertu affarijiet fil-ħajja tagħkom minn mindu kelli smadu dak il-messaġġ. L-artal fil-familja u l-artal ta' Knisja. Il-kien artal li Alla stabilixxa artal u qajjem artal f'Malta li jiena mhux għandi nitkellem għal l-oħrajn la tajjeb u laqas ħażin imma żgur qajjem l-altar ta' Reverollah. Żgur. Amen. Imma
Mek ħanħallu għalissa. Mela jina u inti jekk hemm ċans serju li Ġesu jiġi f'dan iż-żmien ħanejdilkom u ħanifsilkom il-kallijiet. L-ewwel ħanejdilkom ikkara, I love you. Kulħadd jgħidli I love you, Pastor. Ħanara mhux min qed jgħid, għandna mhux min qed jgħid. Ara ġej, ara ħan nftislek kallu. Marrit nara l-ħadd minn tinfes dak il-bib. Fuq il-mobile, fuq il-Facebook, jew xi Twitter, jew xi ħaġa. Ħaj ikolli fil-ġenerazzjoni li ngħixu fiha llum nagħlaq għajn waħda għax naf ħafna minnkom għandkom il-Bibja fuq il-mobile. Imma jekk narak sejrek, int mhux taqra l-Bibja. My goodness, kemm jaqra fast dom. Mela, qed tifhmuha? Ejja nonoraw il-Alla. Ma rridkomx għatu l-attenzjoni sħiħa lil-mulej. Isimgħuni aħwa. This is a dress rehearsal. This is a dress rehearsal. Soon it's going to be revealed how well you prepared. Dan huwa dress rehearsal. Dal-waqt ħajġi muri kemm għamilt preparazzjoni tajba. Dan huwa żmien għaliex qed inkellimkom hekk illum. Għax il-mulej baqa' jpoġġieli fuq qalbi. Dan huwa żmien li l-poplu tal-mulej ħanibda minnkom għax intom l-ewwel recipients. Imma l-poplu tal-mulej ta' Malta kollha li jridu jindmu. Li jridu jindmu. Min affarijiet li għadhom iġorru, li għadhom jiġġustifikaw, li għadhom jipprovaw jattu. Eżiż aħwa quddiem Alla m'hemm xejn moħħbi. M'hemm xejn moħħbi quddiem il-mulej. Apparti għall-aħras qatt inti ikun ġie Kristu tibqgħu, immaġina tibqgħu il-mistħija ix-xejn li tittejx biha. Waqt li daw kollha li jobodu l-Alla kontinwament iħarsu lejk jgħidulek ħara l-Kristjan baqgħu. Basta kien jipriedka? Basta jkun fuq television? Tgħidlini ma nkunx fuq television. Imma television tarawx. What attent. Fl-iskrittura tgħid li l-bniedem Alla waħda minn tliet affarijiet li huwa jagħmel suppost jagħmel huwa kontinwament huwa jwissi. Iwissi. Jiena nħobb ninkoraġġi, però jien minix wieħed minn dawk li kontinwament ġast nitma'kom id-deżerta u ċ-ċirasa. Xi kultant irid inħobb imbellalek għadma. Illum iridek tibladma u tmexmisa sew. Għax jiena xogħli mhux li niderħħellu miegħek u nipprova naċevola lilek. Xogħli huwa jiena nagħti rendi kont lil min qed nirrappreżenta mhux bħal xi gurus fuq pulpti kattolċi f'Malta. Gurus, mhux assassin, gurus. Li qed jipritkaw it-triq il-wiesa minflok it-triq id-dejqa. U li ċaħdu l-Kristu. Le jħobbu l-Ġesu. Jekk għamlu fuq l-istess livell ta' Buddha, ta' Muhammad, ta' Confucius, ċaħdu l-Ġesu. Mela dan huwa żmien li huwa fil-kalendarja ludi huwa żmien dawn l-10 ijiem huma żmien ta' riflessjoni. Naħseb ikun ta' ġid tal-Knisja li nagħmlu żmien ta' riflessjoni. Ġenwina biex inti tkun vera maħfur. Għax biex tkun vera maħfur, mhux minn naħa Alla, ta' ma jiddipendix minn Alla, x'Alla diġà ħafillek. Imma biex inti vera tkun esperjenza l-maħfra u l-benefiċċji tal-maħfra f'ħajtek, trid tkollok indima ġenwina.
tkun hemm diema ġenwina f'ħajti. Alleluja. Ħamorru fi ktib tal-Levitiku. Malajr. Levitiku kapitlu 16 vers 15 u 16. X'kien isir f'dan iż-żmien? Vers 15. Imbagħad joqtol il-bodbot għal purifikazzjoni għal poplu u jidħol b'demmu il-ġewwa mill-velu. Li dak il-venu skont Josephus, il-historian, jgħid li kien madwar 4 inches wiesa. Immaġina portiera wiesa 4 inches. Ħoxna, portiera da. Ma nafx li ma lavatriċe daħsela dik. 4 inches. 4 inches jisek għandek 4 swaba, ta' portiera de. Li kienet tissepara l-poplu u laqas il-poplu terġa' il-qassis li kontinwament jgħix fil-preżenza d'Alla. Mill-preżenza d'Alla. U kien jidħol darba minn dik il-portiera, darba biss mill-portiera kien jgħamil fil-sena. U jidħol b'demmu il-ġewwa mill-velu u jagħmel b'demmu kif jagħmel bid-demm għall-oġol tal-oġol u jrox fuq latu u quddiem latu u hekk kien għadda fis-santwarju mit-tinġis ta' wlied Iżrael u mill-ħtijiet ta' kull dnub tagħhom u jagħmel l-istess lit-tinda tal-laqa li tinsab f'nofshom f'nofs it-tinġis tagħhom. Fil-ktieb ta' Ħaggai kapitlu 2 nisimgħu nieħu. Tgħidlek li fl-aħħar tmenijiet it-tempju tal-Alla ikun iktar glorjus mit-tempju tal-bidu. Issa, min jaqra bħala ludi dak qed jirreferi għalih għal-tempju naturali. Imma min jaqra bħala Kristu llum għandna r-revelazzjoni ta' Kristu tal-Messija, aħna rridu naraw mill-lat spiritwali. Għax aħna l-glorja ta' Kristu diġà tagħammar fik. Imma jekk aħna natfu dan it-tempju u nfittxu naraw jekk hemmx vera xi ħmira fina li għadna ma ddiljajniex magħha, sewwa mela l-glorja ħadd iddi iktar. U aħna qegħdin fi staġun fejn Alla jrid li l-Knisja tiegħu tiddi bil-glorja. Ftakar li Ġesu ġej għal arusa glorjuża. Alla-rusa ġifieri, ħares il-dak ta' dek, jgħidu, inti tkun glorjuż qabel ma Kristu jaħtfek. Illum smajt messaġġ fej fl-iskrittura Ġesu jitkellem fuq ħafna affarijiet, ovvjament, nafuha dik. Però l-iktar ħaġa li fit-Testament il-ġdid, anke fit-Testament il-qadid, li tissemma la huwa pereżempju l-infern, għalkemm jissemma ħafna fit-Testament il-ġdid iktar mill-ġenna. La huwa pereżempju il-fidi, għalkemm tissemma ħafna. L-iktar ħaġa li tissemma fil-Bibja hija it-tieni miġja ta' Ġesu Kristu, believe it or not. U close to that hija l-indima, repentance. Il-kelma repentance tfisser li jiena biddilt il-mod kif naħseb u nibda naħseb bħal mulej. Repentance, all right, tistqar dnubek, imma rridem mhux ipprova tiftakar id-dnubiet kollha ta' ħajtek u toqgħod tgħidhom waħda waħda u tibda tinsa tgħid jaf iftakarthomx kollha. Imma li inti tiċċekkja lilek nifsek, tittestja lilek nifsek u tara li inti verament qiegħed sew mal-mulej. U li tibqa' sew, ħanilkom aħwa. Xi kultant, pereżempju llum konna nitkellmu jiena hekk fuq il-mara, jiena fuq il-mara fuq din aħna ġejna hawnhekk. Xi kultant tkun għamilt ħanejlek ħajja tgħix mal-mulej. U jekk ma toqgħodx attent, jista' jisraqilek ruħek l-aħħar mument id-demonju, għaliex? Għax jekk xi ħadd joffendik u inti żżomm f'qalbek dak in-nuqqas ta' maħfra, inti kif ħadd tmur quddiem Alla? Ħadd tgħidlu għax kemm għamilt tajjeb? Tgħidli allura jien m'għandix sigurtà inqara ħanejlek aħwa. Tiftakar xejn fl-ewwel il-ġimgħa kelli rivelazzjoni oħra. L-ewwel Korintin kapitlu 9 vers 27 tafu x'tgħid? Tafu x'tgħid? Tgħid hekk ara. Tgħid Pawlu jgħid hekk ara. Jgħid wara li jien inkun ippratikajtilkom u xandarnilkom lilkom, jien ukoll irid noqgħod attent
li ma mhux jien stess nispiċċa qed nipprova ngħinlilkom niġi skwalifikat jien. Jiġifieri tista' tiġi fl-aħħar minuta skwalifikat. Għalhekk il-mulej jitlob mill-Kristjan ġenwin fedeltà sal-aħħar sekonda, mhux sal-aħħar sena. Għalhekk għodu attenti tipproteġu qalbkom mill-offens, minn nuqqas ta' maħfra, minn xilanzita, minn paroli żgħir. Jekk inti għamilt żball indem, għad għandek iċ-ċans. Il-maħfra hija Alla joffriha dejjem. Alla joffri l-maħfra dejjem. Imma int ukoll żomm lilek innifsek dejjem checking. Qalbi qiegħda sew. Jien għandi xi offens, xi kollha, xi nuqqas ta' maħfra li xi ħadd. Għandi pallajt żejjed kontra l-pastor, jew kontra ħija, jew kontra uħti, jew kontra nisa ħallat. O tatten, għax il-Bibja tgħid dawk l-affarijiet x'jagħmlu? Inniġsuk. U l-iskrittura tgħidlek fil-Ktieb tal-Lut, kapitlu 12, vers 14, Rumani 12, skużawni, Rumani tgħidlek li aħna rridu nidru għad-disa. Allura f'dan iż-żmien li huwa profetikament allut iż-żmien ta' riflessjoni, il-Knisja għandha bżonn tagħmel żmien ta' riflessjoni. Intom il-Knisja, River of Love, tħares lejn sija jew in-nanna u kuġina jew il-mara jew ir-raġel, int għamel riflessjoni jien. Għamel riflessjoni inti. Fejn jiena qalbi. Ħanilkom xi ħaġa issa stess u nipprovaħħilkom bil-Bibja jekk trid. Nista' nipprovaħħilkom. Apparti xejn fit-Testament tal-Qadim, imma anke fit-Testament il-Ġdid. Meta f'Mattew kapitlu 25 Ġesu Kristu jagħti dawk id-doni. Mhux doni terġa' x'jagħtihom? Talenti. Aħwa. Aħna nistgħu nagħmlu għad fis-sell li trid. Fis-sens talent għax inti tkanta mal-użaħ għal-mulej. Talent għax inti tbajjat mela użaħ għal-mulej. Imma ħajnaħduha letteralment. Flus. Kemm int fidil fil-flus? Taf dawk flus tagħhom il-mulejjem? Għaliex? Kif taf li flus, pastor? Għax qallu lil dak li żamm wieħed, qallu dak missek għamiltu l-bank. Inti t-tipib tiegħek jew is-sigaretti tiegħek jew il-kan tiegħek jew is-fin tiegħek ma tkunx titfgħu l-bank. Imma flus iva. Ġesu qallu missek dak li tajtek u fdajtek li kienu tiegħi mill-bidu anyway. Missek investejtu. Kemm hawn ħajmorru nies quddiem Alla li verament Alla tagħhom huma l-flus. U titnejlek xi ħaġa jekk inti laqqas m'inti kapaċità tiddeċma għadek qed tisaq lil Alla, għadek m'intix qed tagħti lura lil Alla dak li huwa tal-Alla. Dak il-passaġġ fejn il-Bibja tgħidlek għatu lil Alla dak li huwa tal-Alla, ma kienx qed jitkellem fuq xejn ħlief flus. U jekk taħseb li Alla ma jinnotax, mur kellem naqra l-Kornelju, Fatti tal-Apostli kapitlu 10, fejn kien qed jinnota kollox kien qed jagħti. Jon kella il-Safira u l-Ananija, kellam naqalilhom. Il-flus ikkundannawhom, jon kella għandi ngħidlek aħjar l-imħabba għall-flus. Mhux għax ikollok il-flus, imma għax ikollok il-kilba u r-rejba tal-flus. U jekk inti għadek m'intix kapaċità tiddex mal offerta tiegħek, tfisser inta għadek id-dnub tar-rejba. And I will not take that back. That's the absolute Bible truth. Qed tifhmu għaliex għandna bżonn ta' riflessjoni? Għaliex għandna bżonn ta' żmien ta' riflessjoni? Għax inti qabli minn għalik li inti tkun okej. U l-Ispirtu Santu jista' juża ħmar bħali, jew jista' juża ħmara lil martek jew lil żewġek. Jista' juża xi ħaġa fuq television, jista' juża xi ħaġa fuq Facebook, jista' juża meta tiftaħ il-Bibja u xi ħaġa taqbes. U l-mujja tgħidlek qed nixel id-dawl fil-ktieb fi żmien tal-Passover, il-Lut qabel ma jagħmlu l-Passover il-Pesaħ, x'kienu jagħmlu? Jitfu kull imkien. This is all prophetic. We're living in prophetic times.
l-om jew il-missier kienu jħallu il-crumbs, il-bread crumbs, u jiexelu xema, u xema biex xema jridu jfittxu dawk il-bread crumbs. U dak il-bread crumbs jiġbruhom u jħarquhom. Dak huwa jiġifieri id-dawl tal-Alla u l-kelma tal-Alla tiddif qalbek u inti fejn tara li hemm xi bread crumb tittaqbada u taħraqha. Ħanejlek ħaġa vera ċuċ jekk tmur l-infern imħabba ftit euros. It's all has to do with where is your heart. Hallelujah. Silent night. التعبد حاجة. التعبد حاجة زعما. مر في الكتاب تاع إزعية كابيتلو 53 متى دافيد كتب سالم 51 ورا داك كتبه دافيد ورا اللي كان يكمت الادولتيرو مع بيرشيبا وقتل الزوجة. إما في الكتاب تاع البروفيربي 28 vers 13 tajt jekk jiena nżomm dnub f'qalbi Alla ma jispanix. Imma jekk jiena nindem minn dnubi Alla lest li jaħfirli. If I regard iniquity in my heart, God will not hear me. But if I confess it and I turn away from it, I will receive forgiveness. Jina nirċivi fej maħfra. Jina nirċivi fej għan. Il-mulej, isimawni għahwa. L-unika dnub li Alla ma jistax jaħfillek huwa dak li inti ma tirx tistaqar. Għaxe pija, Alla għallek, kollox naħfillek għazra, kollox. Memxej li ma naħfillek, kollox naħfillek. Kollox. Tilt, jaħfillek. If-fornikajt ħadd mara ta' raġel ieħor, jaħfillek. ħadd raġel ta' mara oħra, jaħfillek. ħadthom it-tnejn fis-sodda miegħek jaħfillek hu. We live in those days, baby. X'ma jaħfilix mela? Dak li ma trix tindem minnu. Passa jina il-mulej sraqtu d-deċma. Jaħfilli? Iva. Immissa t-tinde. Mux, Lord, sorry, għax batni. Dak mux indiema. Dak huwa dak fil-wiċ. U qed titħaq big base, mux bil-mulej. Nindem, number one, għaxir tinsalva. Nindem, għax naraf xamen Ġesu Kristu għalija fuq is-salib. U x'swielu Ġesu dnubi. Dnubi x'swielu. Meta David fis-Salm 50 beda jitkellem. Il-fatt li David għallu mulej naddafni mid-dnub, dik il-kelma naddafni u aħsilni, hawnhekk fejn jgħidlu Salm 151 vers 9 jgħidlu aħsilni u aktar missilx nibjat. Dik hija profetikament li kienet ħassir biss taħt Kristu. Għax issa fi ktib ta' Eżajja vers kapitlu 1 vers 18 tgħidlek l-Iskrittura Eżajja 1:18 ejjew mela nirranġaw flimkien jew nirraġunaw flimkien jgħid il-mulej.
Imqarja dnubitek ikunu ħomor bħal iskarlat, isiru bojot bħal silġ. Imqarja ikunu ħomor bħal kremzi, isiru bojot bħal sjuf. Ħanilkom għat profetiku li kien isir, għat ma konna fadi bħala. Infatti, probably ħafna minnkom għent nassum li ma smajtuwix. Imma rajta minn dan il-ktib jismu His Glory Revealed. Jisimu għakem b'saħħitha. Mela fil-jum tal-jom Kipur, fil-jum tal-fidwa, jew il-jum tal-espazzjoni, kienu kunem żewġ mos is-sagrifikati, jew naċ, jew ħrif. Żewġ ħrif wieħed kien jiġi l-qassis il-kbir, kien ipoġġi daw kellhom żewġ tablets, waħda Samsung u l-oħra Lenko. Le kellhom żewġ tablets. U l-qassis il-kbir u fuqhom daw tablets kienu miktuba kien hemm żewġ ismijiet. Wieħed jinqatel, l-ieħor jintbagħat il barra. U kif ipoġġi fuq rashom dan it-tablet, dak li kien ħajinqatel jaqbdu il-ħaruf, iħarsu l-poplu tal-lang li qed jistennew il-fidwa għal dik is-sena, iħarsu lejn il-povra ħaruf u jarawh jiġi mħanxar qudiemu. U demmu jiġi miġbur ġo ma nafx jgħidulu jisu xi ħaġa bawl sewwa biex dan id-demm jiġi issa mill-qassis il-kbir mitfuħ fuq it-tron tal-Alla biex dnubhom għal sena jiġi motti. Mhux minsi, motti. L-ieħor, il-ħaruf l-ieħor ipoġġuh qudiem il-poplu u id-dnub tal-poplu kien jiġi mistqar fuq dan il-ħaruf anke fuq l-ieħor ukoll. Però dan il-ħaruf jew dan il-ħaruf ta' Moza, ħanejdu Moza lesa, mhux Moza, mhux Moza, skużi. Goat, xejdu goat. Jew naġa, insomma, għajna għamluha ħaruf għalissa. Jessa, kellhom oġġo koll, ma lem, ħaruf. U dan il-ħaruf, povru ħaruf, jew naġa, tiġi imkeċċija fis-salvaġġ. Fis-salvaġġ. Hemm żewġ verżjonijiet, hemm dak li jgħidu tiġi mottija mitfuha fis-salvaġġ biex jikluha jaqbisu fuq għall-bestji, jew inkella hemm verżjoni oħra fejn jgħidu kienu joħduha fuq il-għolja u jwadbuha minn fuq il-għolja. Either one, nistek tixtaqbes minn fuq l-għolja, u jiklok xiljun, ma nafx li waħna l-ħjar, ma. So, imma dak li kien isir. Imma ifisser ukoll, skont fis-Salmi kapitlu, fis-sikta s-Salmi, ħanaqraħilkom din. Fis-Salmi 103, 103, vers, ħansibilkom. Psalm 103. Għaliex kien isir hekk. Psalm 103. Ħanejdilkom ta'. Psalm 103. Psalm 103. Fejtejtek kara. Vers, għandu kun 9 u 10 jek misir żball. Ħanibda naqra minn vers 10. Għaxu meċiex maddiljax maħna skont dnubietna u laqqas premjana skont l-inikwitajiet tagħna. 11. Għax bħalma joqolja s-sema minn fuq l-art, ekkija kbira li maħabba tiegħu lej dawk li għandhom il-biża tiegħu. Isma' ħassa vers 12. Għax kemmu l-bot bl-Ingliż ħanadha, as far as the east is from the west. Għas kemmu l-bot il-vant mill-punent, ek il-bot u ħa id-dnubiet minna. Da kollu klim profetiku, għax il-ħaruf li kienu jitfaw fil-wilderness, kien ibo ġifiri issa dnub madux parti mill-kamp imma barbu ħarġu l-barra mill-kamp. Immisimaw xi ħaġa powerful li kienet tiġri dak iż-żmien, f'dak il-ħin. Ara kemm vera Kristu Ġesu kien il-Messija li għad jiġi mistenni. Mela, wieħed mill-qassisin li kienu
jieħdu ħsieb joffru s-sagrifiċju, kien ipoġġu dan il-gidi, jew dan il-naġa dil-ħaruf, nista' ngħidilkom kont se naqraħħilkom imma nista' ngħidilkom naħseb. Ħanejdilkom. Mela kienu jorbtu żigarella ħamra ma' għonqu. Però qabel ma jibgħatuh lil hemm dan il-ħaruf, kienu ż-żigarella jaqsmuha fit-tnejn. Waħda tintrabat mal-ħaruf u l-oħra kienet tintrabat mal-bib tat-tempju. Isimgħuha. Mela daw, meta l-ħaruf jiġi mibgħut in the wilderness, fil-selvaġġ, fil-post salvaġġ, fejn ma jiexu fejn mill-annimali salvaġġ. Il-moment li jkunu jafu li miet dak il-ħaruf, jew ġi maqtul, jew mikul, jew imbiċċer, jew mqatta, whatever, il-moment li demmu dak ikun hemm ġie mxerred, iż-żigarella ħamra tat-tempju kienet b'mod mirakulus issir bajda biex ikunu jafu li dik is-sena l-aċċetta l-offerta tagħhom. Mela ħanilkom xi ħaġa powerful. Mela sakemm it-tempju ġie mwaqqa 40-50 sena wara, għamel 40 sena it-tempju il-sigarella qatt ma nbidlet iktar. Għax id-demm kien ġie mxerred ta' Ġesu. U huma baqgħu joffru l-offerti sakemm it-tempju ġie imwaqqa bħalma kien ipprofetizza Ġesu. Imma għal dawk l-40 sena sħaħ wara Ġesu ġie msallab u s-sagrifikat għalina. Għal dawk qabel kienu jaraw is-sigarella tiġi miblula minn ħamra għal bajda, ġifieri is-saħna notfa għal sena. Minn dakinhar għall-hemm il-lut li irreġettaw il-Ġesu l-Messija u baqgħu joffru il-ħaruf sena wara sena, dik iż-żarella qatt ma rġgħet inbidlet bajda. Powerful. Issa l-Skrittura tgħidlek għax aħna ċċettanna l-Ġesu, aħna ż-żigarella tagħna bajda. Halleluja! Glorja lil mulej. Allura llum aħna x'namlu? Aħna llum mhux noffru sagrifiċċju, aħna namlu nġeddu l-memorji ta' dak is-sagrifiċċju li sar darba għal dejjem. Morru fi ktib tal-Lut kapitlu 9 malaj. Lut kapitlu 9. Hebrews chapter 9. Hallelujah. Hebrews 9. ħana qraw minn vers 11. ħana qralkom biċċa. Imma Kristu ġie bħala l-qassis il-kbir tal-ġid li diġà ġie u daħal minn tinda aqwa u aktar perfetta li mhijiex maħduma bl-idejn il-bnedmin, jiġifieri mhijiex ħolqien ta' din l-art u daħal darba għal dejjem rajtuha fis-santwarju mhux bis-saħħa tad-demm tal-mos u tal-oġġiela, imma bis-saħħa ta' demmu stess u hekk kiseb fidwa għal dejjem. Jekk id-demm tal-mos u tal-gnides u l-irmiet tal-oġġla imraxxax fuq dawk li huma mnissa jista' jqaddishom billi jagħtihom l-indafa tal-ġisem, innotaw li dak kollu li kien isir fit-Testament il-Qadim taħt il-Patt il-Qadim kien biss għall-ġisem. Kemm aktar id-demm ta' Kristu li bl-Ispiritu ta' dejjem offra lil nifsu vittma safja lil Alla jista' jnadda fil-kuxjenza tagħkom mill-lemil mejjed biex taqdu lil Alla ħaj. Bela Alla ismawni id-demm x'jagħmel ta' Ġesu. Mhux id-demm ta' Ġesu Kristu biss inazzek minnu bietek, imma anke mill-kundanna fil-kuxjenza. Għaliex għax issa fi Kristu, id-demm ta' Kristu mhux biss iktar jgħattidnu bit-tagħna, imma dak li talab fil-Psalmi 51, David li issa diġi mwettqa fil-ktib tal-Lut kapitlu 8 u fil-ktib ta' Ġeremija kapitlu 31, tgħidlek li issa d-dnub tagħna ġes Alla nesih. Jinsih qabel ma kienx jinsih. Anzi, propja għax ma kienx jinsih kien ifakkarulhom sena wara sena. Propja għalhekk għax ma kienu jagħmlu sagrifiċċji għax ma kienx jinsih.
U għalissa għalek propja ma namlu xiktar sagrifiċi, għax issa m'hemm xiktar sagrifiċi għalli madnu panna namlu, għax il-sagrifiċi ta' Ġesu Kristu għamlu darba dejjem, halleluja! Immissa jiena sirt il-sagrifiċju, inti sirt il-sagrifiċju ħaj. Issa fik tidher il-glorja tal-la. Għalek jina u inti man niskuza, għalek il-mulej jgħidilna mela ċekjaw lilkom infuskom. Mux darba fil-sena, fil-jom kipur, kol jom kxitom. Mux fil-jom kipur, kif jisbaħ fil-jom iġdin. Iċċekja qalbek fejnija. Irranġa maħuk. Jina ċertu aħwa lili jevitawni. Tidnejlek għalix, għax jinn nifaċjak. Jinn nifaċjak. Amen. Għanna għal amen l-oħrajn għad jaxbuwa. ċertu għahwa li tilqo minnaw u jafim minnuma li jina tlobtom juffaċċawni ma faċċawnix. Għalix? Mux iskrittura tajla kif faċċaħ il-ħuk. Għalix? Ma għazawa li ma tiffaċċanix imma mbagħad murtajt fuq jorraj. Dak huwa dnub li jista' jżommok il-bot u barra mit-tempju talla, mill-preżenza talla. Għax dak li Ġesu qal mhux suġġeriment huwa kmandament. Għalhekk il-Bibja tgħidlek, illum kelli laqa ma' 4 pastors. Għax ingrazzja Alla, darba fix-xahar intaqgħu 4 pastors nitolbu u niddiskutu. Għedtulhom jiena kien hemm wieħed partikolari, leader partikolari. Mort nifaċċja ħin, għamel 3 snin jew 4 jaħrabni. Fl-aħħar battu. U bħal ma rajt fil-ħolma tajtu ħasla. Amen. Tajtu ħasla. U kien jixraqlu l-ħasla. Għax titkun ipokrizija li inti tgħid kontra bnidem talla ma m'intix kapaċi ma għandek spina dorsali tiġi dejda lejli. U bħal ma ġilettilkom qabel ħarġa ngħidha llum il-ġurnata. Il-mara tiegħi mhix il-postman tagħkom. Jekk għandek xi ħaġa ma' Marti, mur għid lil Marti. Jekk għandek xi ħaġa miegħi mhux tgħid il-Marti, tgħid lili. Imma x'jiena nibża nkellmek lilek passer, għaliex għax jiena nifaċċjak, għax jiena niċċallenġjak, għax jiena ngħidlek il-verità minna noqgħod nagħmilek żiżi. Issa mhux qed ngħidlek l-iskop mhux li għax inkun bisħarx, l-iskop huwa li rrid niffaċċja l-verità. U intom tafuni sew kemm ilkom tafuni li għalija tafu din hija parti bil-Vanġelu tiegħi li hija l-Vanġelu talla. Il-verità ma titbiddel ħadd. Let's see. Amen. As simple as that. Mela jekk inti taf li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, mur faċċjah. Se jekk inti diġà faċċajtu u ma għamiltu xejn, għamilt mirek. Il-parti tiegħek għamilta. Sewwa. Imma almenu is-settiljajt, almenu tkellimt, almenu ipprovajt tirrekonċilja, almenu approvajt tagħmel l-affarijiet kif huma suppost għandhom ikunu. Halleluja. Imma għalhekk il-mulej jrid il-Knisja f'dan iż-żmien għax jekk verament qed ngħixu fi żmien li Ġesu jista' jerġa' dalwaqt jiġi, jiena u inti rridu nkunu misjuba glorjużi. Amen. Bla teba, bla tikkimix. Halleluja. Thank you, Lord. Ħankompli naqra. Tib tal-Lut, kapitlu 19, morru kapitlu 9, vers 19, morru għen. Għax Mose wara li nida l-poplu l-kmandamenti kollha kif titlob il-liġi, ħaddem tal-oġġila u tal-mos, fl-imkien mal-liġi, mal-ilma, skużani, u bis-suf aħmar, u l-frijaj tal-isop u rax l-istess ktib u l-poplu kollu. U għal dan u għaddem tal-pat li Alla ornalkom ekku kol rax bid-dem it-tabernaklu tamir kollu tal-kult ta' bil-ħaqs kont il-liġi tista' tgħid kollox jissaffa bid-dem. U bla tixrid ta' dem ma hemmx maħfra. Halleluja. Aħwa. Tużax skużi qudiem il-mulej. Iskuża ruħek imma toqgħodx tuża skużi. Iskuża ruħek. Jina, kemma minnkom
meta intom għamiltu xi praspura u mort qudiem il-mulej, tafu li l-mulej jaċċettak u ħafillek dobietej. Aħna għandna skrittura fl-ewwel Ġwanni kapitlu vers 9, mhux biss ta' imma waħda li nista' tuża ħafna, hija li tgħidlek stqarr nobietek lil-mulej għax huwa fidil u ġust. U hu jaħfilek nobietek u jnatfek minn kull ħażin. Amen. Issa, jekk inti għandek xi ħaġa kontra hu, kontra ħoħtok, pastor, toqgħodx iżomma u tkellem ma' dak il-persuna konċernata, Mur irranġa. Jien, jekk inkun naf li inta xi ħaġa kontra tiegħi, jew tgħid paroli jien ħa niffaċċjaha. Mela aħjar jekk inti ma tiffaċċjaniex, jien ħa niffaċċja lilek. U jekk taħrab minn River of Love Malta ħa nitaqgħu miegħek x'imkien, ġifieri ħa niffaċċja xorta waħda. U di għamilta kemm darba. Intaqa' magħhom ġa xi triq, intaqa' magħhom ġa xi shopping center u dak kollu li ħarbu minnu jaqilgħu dak kien. Għax dik dak huwa kmand Mattaw 5 vers 24 sa 25 jekk inti għandek xi ħaġa kontra hu, anzi il-Bibja tgħid jekk hu għandu xi ħaġa kontra tiegħek terġa'. Ħalli l-offerta tiegħek hemm għax ma ħadd tiswa xejn quddiem Alla. Mela l-ewwel mur irranġa ma' huk u mbagħad ġib l-offerta li Alla jista' jaċċettha sal-arranġaj. Tgħid li ma passer jiena mort nipprova nranġa ma jridx jaf jew ma rridx taf. Importanti li għamilt il-parti tiegħek. Sì. Però meta jiena leader partikolari f'Malta mor niffaċċja, qedlu x'ħadd biddel minn dak li għamilt qalli ġej. Ma jien iffaċċjajtu. Ma jagħmel ġej differenti, ħajkompli jagħmel il-valenu li dejjem kien għamel. Ma jagħmel ġej differenti. Tibżax għalihom. Inti ara ma taħsibx li inti tkun mimli valenu u tippretendi ħadd ieħor imud dak il-valenu dan. Qatt ma nafa fl-istorja tal-umanità li xi ħadd ġorob il-valenu u jippretendi li ħadd ieħor imud. Semma f'moħħok di. Poison will catch up. Mhux catch up ta? Ketchup. Aħwa l-lum il-mulejt isejħilna li number 1 niftakru bozza x'don kbir ġimot il-inna. Id-dem ta' Ġesu Kristu jaħfilna d-nubietna tagħna l-ħajja ta' dejjem. Mħabba d-dem ta' Ġesu Kristu isimna ġie miktub fi ktieb tal-ħajja. Minħabba d-dem ta' Ġesu Kristu llum aħna sirna ħaġa waħda ma' Alla, m'hemmx iktar firda. Minħabba d-dem ta' Ġesu Kristu skont Lut kapitlu 8, skont Luk kapitlu 9, Lut, skużawni, u skont ukoll Ġeremija kapitlu 31 vers 34, dnubietkom ma niftakarhomx iktar. U jekk inti ħfirt lil-ħuk, jew inti ħfirt vera lil oħtok, jaf, that's it, done deal, done. Get over it. Ħfirt. Issa xibqa. Jibqa li jiena xamel ħadd ieħor mija jien ma nistax inbidlu. Imma xamil din ma ħaddieħu. Nara x'nista' nagħmel aħjar. Ħanilkom ħaġa ħwa. Kemm hawn minnkom koppji u jkollkom argumenti għal idejkom. Jiena u l-mara ma nargumentawx. ħajkolli nindem il-gideb, mela nindem bulej li, sorry, ma la jaħfir. Kodda d-ċajta ma mulej. Mela simawni. Tidnej l darba, xqall il-mulej? Fl-ispirtu tijaj. Jien naf argumentajna u jina bdejt għaxi. Għalli anka kħi jizbaljata in xorta titkun fis-sewa. Il-parti tiegħek inti xorta tittamela sew. Anke jekk inti għandek raġel mostru jew għandek mara is-Sahara tan-Nord,
int xorta titkun sew. Jekk il-mara li ma titrattani tajjeb, jiena Alla xorta li titratta tajjeb. Jekk jien nitrattata ħażin, i xorta qudiem Alla titratta tajjeb. Kapix hawn? Jiġifieri, għax għall-koppji ovvjament il-koppji li ħafna għax inti l-iktar persuna li inti tiffaċċja kontinwament huwa jew żewġek jew martek. Sewwa? Allura mela anke jekk inti tgħid li żewġi tex kemm hu bes, mela inti tittamel xorta waħda dak li jgħidlek Alla. U nut li m'intix ħadd mur qudiem jgħidlek għaxew għax Alla ħajlek u int. Mela jekk taħseb li żwieġ huwa tqil ibqa' żingil. Però għal dawk li jixtiequ jersqu lejn il-mulej u jiżdiedu fit-talb, iżżewweġ. For all of those who wants to draw close to God, let's get you married. You will not stop praying. Amen. Come on, minkom tgħidli Amen, Pastor. Hallelujah. Amen. U vera, fis-serjetà. Xej, anke jekk ma jkunx hemm argumenti li ma naf l-ebda kopja li ma jkollhom argumenti. Imma anke li kieku ma jkunx hemm mhux xorta titolbu għal xi. Inti qabli li tgħidli passa ħan nitlob għalik huwa il-moment li mort qudiem wiċċek insejtni. Ma huwa Marta kontinwament quddiem. Żewġi kontinwament quddiem, almenu titlob għalih u titlob għalija taraw li kollu xi. U inti jekk titlob għalija qed jaqbel lilek għax qed tieħu ħaġa minn għandek hu. Mhux vera? Amen aħwa. Illum nixtieqkom tagħmlu praise and worship please. Can you come? Nixtieqkom nagħmlu l-kol kemm aħna bħala River of Love riflessjoni. Fejn jiena f'qalbi mulej? Għadni minix sew miegħek. Għadni ma setteljajtx. U ħudu ħsieb għall-erja tal-flus. Għax ħafna ħlif flus. Ħudu ħsieba. Għax Alla qed jagħti renna kont, qed jagħti każ. Xi ħadd bniedem dalla darba qal, conversion starts from the pocket. Kemm naqbel miegħu? Il-konverżjoni ma tibdex mill-qalb. Naf xi jrid bija dawn, naf li tibda mill-qalb, imma it has a significance, it has a sense. Il-konverżjoni vera tibda mill-but. Amen naħwa. Ejn nitolbu jan baxxu rasna. F'dan iż-żmien aħna aħwa għandna ħutna f'Abram għax mhux għajnilhom aħwa fi Kristu, imma ħutna f'Abram jħassra bħalissa dom qed jistennew il-fidwa. Jiena u inti qed newmu fiha. I'm relaxing in the river. Hallelujah. Kemm aħna mberkin? Taf li jismek, taf li Alla jafek bismek lilek. Taf li Alla kitiblek ismek fil-ktib tal-ħajja. Ġesu stess kitbu. Taħseb li Ġesu ħaqqu li inti vera tgħix għalih u tfittex li toġbu u tonoraħ bħajtek, bħinek, bikliemek, b'ħsibijietek. U ma martek, ma żewġek, ma ħutek, ma l-pastor, ma l-leaders, tfittex li inti dejjem tagħmel dak li joġob lilu. Faċli taħrab. I understand living with people is not easy. But that's where your Christianity will be tested. Kinti għataw li pastor jena illum nixtieq nagħmel bidu ġdid. Nixtieq nindem verament minn qalbi mal-mulej. Hemm areas f'ħajti li għadni qed nipprokrastjeni, jekk hix pornografija, jekk hix droga, jekk hix sess,
jekkix fornikazzjoni, jekkix adulteru, jekkux gideb, jekkux ejra, jekkux korla, jekkux għax taqbizlek ħafna, jekkux ixini, jekkix nuqqas ta' maħfra, jekkina nsemmilek lil dak il-persuna li weġġatek, xi tħoss l-ewwel ħaġa? Rabja jew titħassru b'imħabba ta' Kristu. Meta naħseb ċertu nies jiena li lili weġġawni mhux għax għamlu żball, biskop. With a vengeance, with hatred. X'għamlu huma ma jitfgħunix l-infern lili? X'għamlu huma jitfgħu l-infern lilu? Imma jekk inti dak iż-żomma f'qalbek, ħadd akkompanjahom qalbi. Min qed jagħmel il-videos fuq il-YouTube ruxma taħdura kontra tiegħi? Mhux lili qed ipoġġi periklu spiritwali, lilu. Min jekdeb fuq il-gazzetti fuqi u jajarni u jakkużani f'affarijiet li jiena qatt mett ma jaħsbu li jienet jew ħaxat ieħor qallhom li jienet li ma jkunx fil-ver. Mhux huma tipoġġilhom anfushom fil-periklu. Nitlob għalihom. L-infern mhux ċajteta. L-infern eternità ta' mhux xi ġimgħa jew xi xarej jew. Għandna ħbieb aħna li kienu River of Love jiġu qegħdin il-ħabs qed jiskontaw sentenza ta' sena, sentej, 3 snin, 5 snin. Taf kemm jgħid ritwal meta tkun f'maruq f'gaġġa. Imma għandek it-tama li ħadd toħroġ xi darba. Immaġina kal dejjem għall-eternità. Darba jien mort ħabs għax mort sefirt l-Amerika u qalu li għandek il-viża ħażina titerġa' lura. Overnight qalu li issa nqabduk l-ajruplan li jmiss. Qalu li u tmur il-ġimgħa għalhom hemm xi ieħor issa qalu li le tistenna sada. Jien naħseb ta' ma ħajaħduni xi hotel. Hotel ħaduni. Poġġuni ġo ċella. Niftakar ċempilt l-ommi, ma nafx jekk tiftakar xommi. Għart li ibni m'hemm xejn fil-ħajja tiegħek li int ma esperjenzajtx, ma kellekx. I'm telling you, inqas minn 24 se għamilt. Kif tgħix persuna ġo kamra berba' ħidan jew bitlieta xeqpija l għax l-oħrajn bars, kif tgħix persuna snin twala. Ħa ngħidilkom id-dinjità tiegħi għal ftit sigħat taf kif spiċċat. Inqas minn ta' nemla. Issa dawk li huma l-ħabs, hemm minnhom jiena nemmen li hemm minnhom li inġustifikament qegħdin hemmhekk. Imma minnhom meta ħallsu prezzhom. U mhux probabbli hemm minnhom li ma semgħux minni qegħdin hemm, qed ngħidilkom bis-serjetà ngħidilkom. Jew ma semgħux minn kelma tal-mulej. Però ħa ngħidilkom aħwa. M'għandux jaqsam mal-messaġġ tal-lum, imma la semmejta semmejt eżwel ngħidha. Ħudu ħsieb il-aħwa li din il-ħabs. Għax ngħidlek tiddispra. Is desperate. Jista' jkun li vera ħaqhom ikunu hemm. Imma Ġesu jgħidlek jiena kont il-ħabs u ġejt iżurni. U nitlob għalihom. Imma dal-aħħar tlabt ħafna l min għamel id-deni. Mhux għax weġġa li fiżu l-kalluta. Deni with a vengeance. Jqum fil-ħodu jrid jagħmel id-deni. That is not a Christian, eh? That does not have the spirit of my father. Imma nitħassarhom għax l-infern għala biss jagħmel l-estalijom. Tħassarhom. Immaġina inti tmur quddiem Alla u għad għandek dak il-videos jgħidu ismej. Immaġina inti ferrixt il-valenu kontra ħuk u għad għandek dik littra li tiddur jew dak il-post li tiddur fuq il-Facebook kontra xi ħadd u int mitt u di ħatibqa' tixed għalik għall-eternità. Illum isimgħuni aħwa tgħidli kemm ħaddum tgħid aħfruli. Ħaddukom opportunità biex taħfru issa. Meta xi ħadd jagħmel abbort, għaliex Alla jobgħod l-abbort daqshekk. Mhux għax biss jaqtel bajbitha.
Għax il-ġenerazzjoni kollha dak li Alla jkun irid iġib minn dik iż-żerrija jkun qatilha dik il-ġenerazzjoni. Mhux lil baby biss kun qatel, lil-uliedu, lil-uliedu, il-ġenerazzjoni jkun qatilha. Għalhekk id-dem ta' ġenerazzjoni taqa' fuq dik il-persuna. X'issib ruħ? Kapix kemm serja? Li hawn nisawna f'pajjiżna mostri li jridu jġibu l-abbord. You don't just kill a baby, you kill a long generation. L-lum ħanitlobkom talba biex bħala knisja nindmu, indem aħwa. Ejan kunu nis talla vera. Miex għanajlek ejan kunu perfetti. Bid-dem ta' Kristu nkunu perfetti. Imma ejan nikbru, ejan nimmaturaw. U jekk hemm xi ħaġa ħażina, nibdilha. Jekk qed nisbalja x'imkien nibdlu, speċjalment affarijiet li huma ta' dnub. Għax inti tista' tgħidli pastorina ma jġobniex il-ġlek li qed tagħmel u ma rdekx b'nifsu. Aħjar ma tgħidilix għax probabbli ħanibsuk taħ. Għax dik l-għandha x'għandha mad-dottrina u laqqas għandha x'aqsam ma' xi dnub. Għandek kull dit ma toġbokx il-ġlek tiegħi imma ħadd ma saqsik għall-opinjoni. Imma f'affarijiet serji spiritwali dawk iva. Amen. Ejn baxxu rasna. Ħanajt daw it-talba, ngħidu talba, daw kollha li taraw YouTube. Jekk inti tisma' dan il-messaġġ illum u qed tisma' l-muledi kelmek, tkun verament ta' Kristu bis-serjetà. Tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu l-ewwel darba biex jaħfilek nubietek u tibda ħajja verament mal-mulej. Għid it-talba warajja minn qalbek. Indem minn nubietek, dawwar ħajtek. Dur lej Ġesu. Minn l-ebda dnub li ma jaħfillekx, itik ħajja ġdida u titwiled minn ġdid. Għid it-talba warajja minn qalbek, Missi Qaddis. Grazzi tal-imħabba tiegħek. Jina nara fejna midnet mulej. Nitolbok aħfil id-nubieti. Ejja f'qalbi Ġesu. Kun indissit u s-salvatur tiegħi. Salvani mulej. Nemmen li inti Ġesu li bentala l-ħaj u li mittalija fuq is-salib. U li permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek. Inti fdejtni. Bid-demm mażix tiegħek iktib li ismi fuq il-ktib tal-ħajja. Mulej, jiddispjaċini ta' kemm dinibt kontra tiegħek. Imma llum nibda ħajja ġdida. U f'dan iż-żmien nagħmel riflessjoni serja biex inkun ta' Kristu b'mod ġenwin. Mhux reliġjon, imma relazzjoni ħajja miegħek mulej. Spiritu Santu invadini u imlini u għamel minni dak li trid. Grazzi Missi. Grazzi mulej Qaddis. Jekk inti qed talba llum inħeġġek tagħmel tliet affarijiet. Ibda qra l-Bibja. Tkellem mal-mulej fit-talb u ringrazzjah. It-tielet. Sib komunità Kristjana fejn tixxirek. U jekk ma tafx fejn, ejja ovvjament River of Love. Kull nhar ta' erba' u nhar ta' fis-seba' jew il-ħadd fl-għadu fl-10. Imma ma tistax tibqa' Kristjan waħdek. Dik ukoll huwa ħażin. Dak it-tip ta' Kristjaneżmu ma jeżistix. Iva, ħajkollok it-testijiet. Għax il-Kristjaneżmu mal-Kristjani tinterpretkaħ, mhux mal-ħaj. Pija, God bless you, narakom.